So it's the appropriate Edward reception. Mushroom reception class, sorry. Yider Charlie reception class. Where ret il-ġenituri anka l-mod kif il-Partit Nazzjonista uża biex jwerwirhom. Allura minn arma semili reception class, għandek proposta oħra ta' kif nistgħu nipprovaw insolvu il-problema kbira ta' tfal qed joħorġu mill-iskola ma jafux jiktbu jaqraw fis-sena 2008. Dik ħad tkun l-sfida l-kbira tagħna. U hemmhekk irridu mmorru għal konsultazzjoni veru wiesa. Dik hija waħda mill-affarijiet mhux ħanippoża tal-espert fuq kollox, il-qasam tiegħi fil-verità hija l-ekonomija. Imma li tinkwetani hija li llum il-ġurnata jinqis bniedem li illitterat illum il-ġurnata dak iż-żagħżugħ jew żagħżugħa li joħroġ mill-iskola laqqas jaf juża word processor jew programmi bażiċi bħal Excel u affarijiet oħra li għandhom x'jaqsmu mal-informatika. F'dan pajjiżna sfortunatament ta' għandna sitwazzjoni fejn għandna nies li laqqas jafu jiktbu jaqraw li joħorġu mill-iskola. Nemmen li hemm affarijiet li jistgħu jsiru. Imma diħa tkun parti issa mill-mod ta' kif nagħmlu l-policies fil-Partit Laburista. Ħan iddiskutuhom mal-esperti, ħan istidnu l-esperti f'working groups biex jagħtuna l-veduti tagħhom. U mbagħad minn hemmhekk nitkellmu fih dan il-partit, nitkellmu mas-soċjetà ċivili li ħad tkun part and parcel minn dan il-conception ta' idea ġodda u nimxu minn hemmhekk. Bla dubju ta' xejn imma rridu ħarsu l-esperjenzi ta' pajjiżi oħra mhux biss Ewropej imma pajjiżi li għandhom track record qawwi f'dal-qasam. L-inflazzjoni naħseb li fl-erba' snin li ġejjin ħa nisimgħu ħafna din il-kelma. Mhux biss minħabba ż-żejt imma ħabba ħafna pressjonijiet internazzjonali. Il-Partit Laburista semmiha wkoll waqt il-kampanja elettorali, però again, jiġifieri jidher li ma kienx hemm argument ċentrali konvinċenti. X'inhu l-opinjoni tiegħek dwar x'qed jagħmel il-gvern bħalissa fuq l-inflazzjoni u jekk għandek xi proposti alternattivi? X'qed jagħmel il-gvern fuq l-inflazzjoni? Skont il-gvern Poġġinex pożizzjoni fejn irid naqbas għal-gvern. Le, le. Hemm strutturi, huma mekkaniżmi parti mill-mekkaniżmu ta' price checks u market watch. Illi huma in place u ilhom in place għal diversi snin. Sa mhux qed ngħid li hu biżejjed. Le, Mark, il-punt tiegħi huwa dan. Kellna ftaħir sa issa dal-ewwel xhur tas-sena. Illi ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta, l-inflazzjoni l-għoli tal-ħajja more or less, hija l-inqas fil-pajjiżi kollha tal-Eurozone, tal-pajjiżi li daħlu l-euro. U l-iskantajt jien fil-verità illi ħadd ma kkummenta li mhux ovvja li għandna l-inqas rata ta' inflazzjoni fil-pajjiżi kollha tal-Eurozone jekk kellna price freeze għall-ewwel erba xhur, tliet xhur erba ta' din is-sena, għax dal-gvern dalli jagħmel fil-verità sejħel għax dalli jaqbad kunċett jisej jaħlu b'idea b'affarijiet oħra qalu prezz ta' agreement ta' stabilità bejn ma' price freeze li jagħmel fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena. Alla ħares allura wara li tagħmel price freeze ma jirriżultax il-prezzijiet baqgħu kif kienu. Li rridu naraw fil-verità hija x'ħad tkun il-pożizzjoni wara li jgħaddi l-ewwel nofsa din is-sena u iktar il-qoddim minn hekk. Nemmen li l-basket tal-għoli tal-ħajja rridu nħarsu leħ mod minutely biex naraw li dan verament jirrifletti l-għoli tal-ħajja. Issa il-gvern qed jgħidilna mhux ħajkun hemm bżonn ta' aktar żidi għax ta' kumpensi minn qabel. Ħa naraw kissa kemm ħajti kumpens dis-sena u naraw insaqsu lin-nies jekk dak hux ħajkun biżejjed għall-għoli tal-ħajja. L-iżgur huwa jien nemmen fis-suq ħieles. Nemmen sistema fejn il-konsumatur jingħata l-informazzjoni kollha, għax dak hija prerekwiżita għas-suq ħieles, u mbagħad jagħmel għażla u jew hi minn fejn trid tixtri. Ma mbagħad jien nemmen ukoll li min jabbuża mhux naħbuh. Name him and shame him. Uri min qed jabbuża u lin-nies ngħidulu dak qed jabbuża. Hija prattika Ewropea. Issir f'kwalunkwe pajjiż Ewropew u għalhekk jien nidħak xi kultant meta pereżempju dal-aħħar l-Unjoni Ewropea il-Kummissjoni Ewropea proponiet inkjesta dwar il-mod ta' kif qegħdin jiġu ssettjat il-prezzijiet f'supermarkets u retail outlets fil-qasam tar-retail fl-Ewropa kollha. Kieku proponejnija bħala Labour Party għaw Malta ma l-arjakkużawna li aħna kommunisti, imma proponieta il-Kummissjoni Ewropea.
ħankunu il-partit f'pajjiżna li ħanaraw li drittijiet Ewropej tal-konsumaturi jitlu jitlu tassew. Jien nirringrazzjakom ħafna talli attendejtu. Nittama li jekk niġi elett mixej tal-Partit Laburista, dawn l-inkontri anka fil-pubbliku ikunu xi ħaġa ta' sikwit fejn mhux noqogħdu nitkellmu biss waħedna, jew noqogħdu ngħidu biss dak li naħsbu aħna. Imma naffrontaw is-soċjetà ċivili, il-mezzi tax-xandir, which in which illum tkellimna ħafna, smajna x'għandhom xi jgħidu sħabna, tgħallimna, jien tgħallimt l-ewwel wieħed, nemmen li wassalna l-messaġġ tagħna u nftaħna aħna, u nftaħna aktar. Għax dan il-partit b'dan il-mod jista' jikber billi jsir Partit Laburista ta' kulħadd, Partit Laburista li lest li jisma', Partit Laburista li lest li jitkellem, Partit Laburista li lest li jibni ġenerazzjoni rebbieħa. Grazie.